Anne Fenech, sindku ġdida ta' San Pawl il-Baħar, wedet li se tkompli fuq ix-xogħol li sar biex flimkien mal-viċi sindku l-ġdid Daniel Grima u l-kunsillieri l-oħra jtejbu l-lokalità għal ġid tar-residenti. L-ewwel kelliema tal-attività politika li saret fil-gazin tal-Partit Nazzjonalista f'San Pawl il-Baħar, Anne Fenech, fakret li huwa d-dover tal-kunsilliera kollha kemm dawk tal-Partit Nazzjonalista, Laburisti u Indipendenti biex jaħdmu flimkien għal ġid tar-residenti. Issa rridu nħarsu l-qoddim u rridu nibdew naħdmu għax-xogħol, xogħol tant meħtieġ sabiex inkomplu u l-aħjar għall-lokalità tagħna. Huwa dmir, anzi dover tagħna ta' kunsilliera kollha li naħdmu bl-interess tal-lokalità tagħna. Qalet li se tkun qed tinvesti fil-lokalità ta' San Pawl il-Baħar bil-ħsieb li r-residenti jkunu kburin li jgħixu f'din il-lokalità u għalhekk li hemm pjana n-numru ta' proġetti għaż-żmien li ġej. L-attività politika kienet indirizzata wkoll mill-eks sindku ta' San Pawl il-Baħar Grazzjella Galja li qalet li hija rreżenjat minn din il-kariga b'lealtà lejn ir-residenti. Fakret fid-dejn ta' €900,000 li sabet meta ħadet din il-kariga u numru kbir ta' ostakli illi kellha waqt il-laqat tal-Kunsilli Lokali. Iżda issa tħares il-qudiem u għedet li se tkompli taħdem għal ġid tan-nies. Iddikjarat li se tkompli taħdem fuq numru ta' toroq illi x-xogħol fihom għaddej ġmielu, il-bandli li kważi lesti u t-toroq rurali li qed jitranġaw permezz ta' fondi Ewropej. Inwiet li kif dejjem għamilt ser inkompli naħdem magħhom u mal-komplement tal-Kunsill għal ġid ta' residenti u tal-lokalità. Rridu naraw li x-xogħol li bdejna issa jitkompla. Indirizzat l-attività wkoll il-Membru Parlamentari Ewropea Roberta Metsola li qalet li flimkien mal-Partit Nazzjonalista se tkompli taħdem u tagħti widen lin-nies. Żidet tgħid li l-Partit Nazzjonalista qatt mhu se jkun kompliċi mal-korruzzjoni tal-Gvern, iżda se jkun qed ikompli jaħdem sabiex itejjeb l-ekonomija f'pajjiżna u jkun hawn politika nadifa. Il-kap tal-partit tagħna Ejġin Delija reġa' ta' messaġġ ċar li l-Partit Nazzjonalista u l-vuċi tan-nies u mhux lest li jħalli li l-Gvern jisserva bih. Il-pensjonijiet għandhom jiżdiedu u jissaħħu għal kulħadd u mhux għal ftit. Roberta Metsola qalet illi ħadd mhu se joħnoq lill-Partit Nazzjonalista milli jwaqqaf il-ħażen ta' dan il-Gvern.